Il-Bibja mhijiex faċli biex tifhimha. L-ewwel nett wieħed irid jiftakar li dan mhuwiex ktieb li nkiteb minn awtur wieħed mill-bidu sal-aħħar. Għandna 73 ktieb illi nkitbu mal-medda ta' sekli twal. Jiġifieri kull ktieb għalih, jiena dejjem inġib l-eżempju tal-gearbox, għal kull ktieb tiddaħħal gear apposta biex tifhem eżattament l-awtur sagru li jikteb f'kuntest preċiż, fi żmien preċiż, għal semmija preċiżi, biex tifhem dan kollu trid tkun taf ikollok għarfien bażiku ta' kull ktieb tal-iskrittura mqazza. Issa jien fejn se nsib l-għajnuna biex nifhem aħjar l-iskrittura mqazza. L-ewwel nett ħafna Bibji għall-grazzja t'Alla, anke dik Maltija, għandhom introduzzjoni ċkejkna qabel kull ktieb. Ma tkunx twila, imma almenu wieħed ikun jista' jifhem bliema gier ħajaqra dak il-ktieb biex jifhmu xi ftit aħjar. Mhux se ngħid jifhmu għal kollox il għaliex mhuwiex faċli, imma introduzzjoni ċkejkna żgur dejjem tgħin. Hemm Bibji illi għandhom noti ċkejknin fil-qiegħ illi jgħinuna nifhmu passaġġi diffiċli jew enigmatiċi. Għal-grazzja t'Alla, għal min irid jara xi ftit aktar il-Bibja, illum hawn anki kummentarji kemm bil-Malti, kemm bl-Ingliż, kwalunkwe lingwa. Ġifieri llum hawn minjiera ta' kummentarji, jiġifieri spjegazzjonijiet sempliċi, u mhux dejjem sempliċi wkoll għal min forsi irid japprofondi xi aktar, illi jgħinuna nifhmu il-kotba imqazza. Jiswa mbagħad tisma' xi priedka tajba fuq l-iskrittura. Malta għawdex għal-grazzja t'Alla għaw diversi entitajiet anki parroċċi li jorganizzaw korsijiet osra fuq l-iskrittura mqazza. Kollox jgħin biex wieħed jifhem aħjar il-kelma ta' Alla. Nerġa' nirrepeti li mhijiex dejjem faċli biex wieħed jaqra waħdu. Illum hawn gruppi illi jaqraw flimkien l-iskrittura u jitolbu permezz tagħha u forsi din tista' tkun għajnuna kbira għaliex l-iskrittura l-aħħar mill-aħħar ma nkinbitx biex tinqara mill-individwi biss, imma fuq kollox biex tinqara mill-Knisja, mill-ġema, mill-komunità. Ekku, illum għal min irid hawn il-grazzja t'Alla. Ma nistgħux ngħidu illi m'hawnx għajnuniet biex jgħinuna nifhmu l-iskrittura mqazza. Mingħajr l-iskrittura ma nikbrux fil-ħajja nisranija, allura jeħtieġ li nfittxu għajnuna żgħira kemm żgħira biex nifhmuha aħjar.